Saqis, mux qudiemek tal-moment l-aħħar ġurnata li se nkunu flimkien għal eżerċizzju qosra li huma il-mixja tagħna tal-ħajja tagħna, il-mixja ta' kif ippjanajta li tkun fil-ħajja. Għalhekk nitolbu lejn tgħallilna nimxu. Li jfisser lejn nitolbu tgħallilna nitilbu ħafna affarijiet. Nitolbu lejn tgħallilna nċedu għal ħafna realtajiet li nimmaġinaw li huma importanti imma bil-mod fil-ħajja niskopru li l-importanza tagħhom mhijiex hemm. Għalhekk nitolbu lejn tkun magħna matul mhux biss din il-laqgħa tal-lejla, matul il-kumplament tal-ħajja tagħna u l-mixja tagħna l-inti tagħna. Għalhekk nitolbu lejn qalbna nitolbu lejn jitpoġġi f'qalbna xewqa kbira. Għaliex jgħid ix-xewqa lejn illi tagħna differenza bħala fina. Nitolbu dan Kristus jina. Tajjeb, ġejtu jfisser li xi ħaġa għamlet sens għax il-waqt ħafna marbut ma' dan il-Birkin Talks. Sempliċement kien drabi fejn fitma fil-żgħażagħ qasamt l-ewwel partijiet tagħha u naf kien hemm reazzjoni tajba ħafna imma li nagħmilhom sal-aħħar bħal dak li ħa nagħmel illum ma immaġinajt li dak xi ħadd jinteressah fuq xi ħaġa li għadha ma ġietx fil-ħajja tiegħu. Dak li ħadd fuq illum il-probabilità hija kif intara jiena u li għad aktar jiena bil-vot ma nismaħħa ġifieri illum żgur li mhux ħa nitkellem fuq xi ħaġa li jiena għext jew li jiena wasalt għaliha. Imma fuq xi ħaġa li għad trid tkun hemm fil-ħajja tagħna. U allura tajjeb li nindunaw is-sabiħ illi kieku jirnexxielna naslu fit-tmiem ta' dan il-vjaġġ. Is-sabiħ li hemm miegħu. Forsi jekk nistgħu ngħidu għalli s'issa aħna qed ngħidu li din il-mixja mhix faċli, anzi li konna qed ngħidu kien iktar li din il-mixja kważi kważi ħadd tiddependi minnha. Stramba fil-fatt. Imma mhux għal kollox, għaliex hemm ma jasal qatt. U allura żgur ma jiddependi minn Alla illi ma taħx biżżejjed trabil fil-ħajja biex jikber. Għax kważi kolli ngħid li dak li waslek il-qudiem huwa xi trabil sew. Xi ħaġa tinqala sew fil-ħajja li dejjem tikber u ma naħsibx li jeżisti xi ħadd li jista' jgħid li jgħix ħajtu kollha wartu żgħar. Kollox kien plain sailing. Jekk hawn xi ħadd għadda minnu nitħassbu. Jekk hawn xi ħadd li qatt maltaqa' ma' xejkjatura tajba fil-ħajja nitħassbu. Imbira semmejtilkom ma' każetti bħal Ġerom li llum għandna fil-santi tiegħu qegħdin hemm wara mhux bħala santi issa imma huma mhux blood tal-blood donation. Għandu għastur mekallef, għu ġabomna xibbi għastur mejt. Imma jgħu ħarġini jgħidu tafu minnu ġerom, u dak jgħidu salta minn għemmek, imma xaħat bħal dak li zaħir jiltaqa ma saram kbir jikber. Xaħat li jaħraq kontinuament, jaħraq kull tip ta' tbatija, ta' kull sens ta' tbatija. Il-kelma tbatija ġenerali ħafna kelma. Imma xaħat li jaħraq kull tip ta' tbatija, Ġesu jitkellem u jgħid miskin minnu senjur jistija, għax ma jitfall qatt f'din is-salta ta' smawiet, aħna nitkellmu fuq salta ta' smawiet. Ma titfall qatt fis-salta ta' smawiet. M'għandix taqsam nagħmel ġenna, mhux qed nitkellmu fuq ġenna, qed nitkellmu fuq mixja li inti tagħmel fuq din l-art. U xi ħadd illi mhux kapaċ għandu l-flus biex jaħraq minn kull skundità, għax dak jagħmellek il-flus biex hekk. Jekk hemm xi ħaġa sponda, il-flus ma tix biss xi divertita naqra ta' iżbaħ tal-oħrajn jew perdizzjoni tal-oħrajn. Li tik ħafna flus u li toħloq ħafna kumdità. U għal Ġesu dik hija dak huwa miskin. Għal xi ħadd li jfittex ħafna kumdità ma jasalx. Din il-mixja mhix faċli. Hija diffiċli ħafna. Xi drabi intu tikber, xtaqt ngħidha li fil-jumejn ta' qabel kontinwament imma ġietni f'moħħi illum jiena poġġiha fuq Facebook. Inti tikber il-mixja kultant tħossok li jisek iktar sejjer lura milli sejjer il-qudiem.
hemm momenti fejn hekk tħossok, jiena bejn timxi bejn tiftakru obstacle stages, bejn stage 2 u 3 meta minn konservattiv, meta kollox timxi mar-regoli, kollox huwa eżatt, kollox tikkalkula, fariżew. Tinqala minn dik il-fażi, tibda ħierex li xi ħaġa iktar liberali, tibda tħossok tintelef. Ġesu li jitolbok u jistiednek biex tmur fid-deżert, fil-belt, fil-raħa tiegħek, ir-raba tagħek faċli. Tantu faċli illi wasalt lejn hawnhekk. Għalli biex taħt it-triq u ma tridx dik it-triq u ma tridx xellu u ma tridx tqabel xi oħra dur kull min tasal. Faċli tasal fejn għandek xi ħaġa li hemm qasma sew, imma fid-deżert x'għandek xjurid fejn tasal. X'hemm li qed id-direzzjoni. Jiena ftakar biss il-Pakistan illi huwa semi-deżert sa ċertu punt qas tista' tgħid deżert għal kollox, imma li kont imur mal-katekisti, kont imur użid kelli 84 raħal. Jew bil-lanċ x'inżur. U kont jiġi l-katekista u kien jgħid issa tipo konna bil-ġip, kelli ġip Toyota Amerika. Kelli off-road, ma fil-kistiġra nitlaq fit-triq. Ġo fil-raħal, nitlaq fit-triq, ġo x-xahar. U tibda biex. Però ftit il-dilek, ma tara xejn. U kien dara b'siġra fuq, ma sejr leha. Isek jek għaxu l-siġra ma nasbux. Ma mbagħad għal siġra hemmhekk. Jitgħallek siġra, rajt, m'għandek xejn se fuq baħar, kull ma nistilen, forsi jekk jiġu l-istilen. Ġesu jistidilna għal dan il-baħar. Il-mixja spirituali hija stedina għal dak li hu fil-fond, mhux għal dak li hu fil-baxx. Ejjew morru fil-fond, jgħid Ġesu darba l-apostli, ejja morru fil-fond. Illi toħroġ il-fond, illi tmur lil-in, jistidnek għad-deżert. U fil-deżert titfixkel. U għal nibżaw titfixklu. U ħafna nies kif jinsibu xi tfixkil, morru lura narġgħu lura lejn it-tu. Għaliex fit-tu jinnaf eżattament x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Naf tikkalkula sew x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Fit-tu jiena naf fejn qiegħed. Mit-tri tibda tintilef ftit. 4 or 5 ġirant ħafna. U nista' quddiem minn dan is-stadju quddiem se tkun ħafna iktar diffiċli. Qegħdin aktar nitkellmu minn tlam. U nista' quddiem kważi tlam biss nitkellem dil-ġurnata tal-lum. Ħafna nitkellmu minn tlam, fit-tlam ma tafx fejn int. Fit-tlam ma tafx fejn qed tagħti pass. Fit-tlam ma tafx hekk id-direzzjoni li ħadd hijiex ċerta ċert minnha. X'qed nitkellmu fuq tlam iktar milli qed nitkellmu fuq ċertezza u sigurtà. U ħafna nies ikun fuq televiżjoni, fuq radju, u l-mistoqsija tagħhom hija dejjem għatini ċertezza fejn jien, għatini ċertezza u jien realment ħadd naqra drawla ta' Ġesu stess. Il-mistoqsija li jagħti xi ħadd ma nirrispondijiex. Jien qatt ma tirrispondi l-mistoqsija. Ma nafx tal-darba kritikatni Stefani fuq television, mhux qed tirrispondini, tagħmel mhux qed tirrispondini. Għasħan rispondi. Anzi, għana jgħidek xejn mistoqsija oħra. Ħalli nifixkek naqra oħra, ħalli nieħdem x'imkien ieħor. Għax hekk jien naqra x'imkien, jekk jien għandik risposta tiegħek. Jekk jien għandik risposta ċerta tal-mistoqsija tiegħek, m'għandek ġod saqsi, m'għandek ġod fil-deċità tiegħek. U Alla ma jridek tieqaf qatt. U qatt ma ħajdik risposta ċertezza u b'sigurtà. Imma ħafna tlam. Però jekk jiena xejlek ma tibżax, kun koraġġuża timxi din ir-realtà se tagħtik xi ħaġa li aktar ngħid sbuħija. Qed nitkellmu fuq libertà ta' fe. F'dan is-stadju nitkellmu fuq forsi bidea stramba din. Jiena void, I'm empty inside. There's something, there's a void inside me. Jiena void, ma nista' nagħmel xejn. X'bek laqbeż dak li għadna l-bieraħ, tidħol f'realtà stramba ħafna. Void u imma l-iktar ħaġa li tiddejjek li ħadd inklutak, li ħadd tweġġa', li ħadd ippreokkupak, li ħadd tfixklek, hija meta tibda tiskopri li ma tista' tagħmel xejn. Jekk xi darba
tbattu jew xi mod tafu l-alkohol anonymous kif jibdew x'inhi realtà magħhom. Għall-alkohol anonymous. Livell 6 huwa l-bidu tal-mixja tagħhom. Livell 6 jibdew mal-ewwel. Meta inti tiġi u tgħid jiena Karmenu, jiena għandi problema kbira, dawn nitkellem fuq problema tal-alkohol, jiena Karmenu, jiena għandi problema u mhux kapaċi nsolviha. Jiena għandi problema u m'għandix is-saħħa biex nelibha. Jiena għandi problema u naf li għandi miegħi. Huma jitkellmu jiena jiena alkoholiku u ma nista' nagħmel. Hawnhekk tibda. Dan huwa l-ewwel pass tagħhom, tibda l-mixja minn hawnhekk. Tibda tirrealizza, tibda dieħ lejn mixja spirituali minn hawnhekk. Tibda tirrealizza li inti hemm vojt kbir fik, hemm baħħ kbir fik, hemm nuqqas kbir fik u ma tista' tagħmel xejn. Kull sforz illi ser tipprova tagħmel biex speċi jsolvi l-problema, biex issalva lilek innifsek ħanpoġġiha b'dan il-kliem, bl-imġiba, forsi bl-imġiba differenti, jew xi metodi ta' xi aħjar, iktar superjuri, jew xi sistema ġdida li tipprova tfittex, jew tipprova tmur għal twemmin ġdid. Ħafna nies jippruvaw jfittxu xi ħaġa oħra. Mmorru għal ħafna reliġjonijiet ta' nies. Jaħsbu li hekk ħajsolvu iktar malajr il-problema, is-soluzzjoni se tiġi iktar malajr. Ikun kollu għal xejn. Realtà tkun kollha xejn. Għaliex terġa' ssibruha kamra. Taħrab minna di, mill-li tiffaċċja fil-vera sens tal-kelma. Bil-bilduna li inti għandek din il-problema u ma tista' tagħmel xejn. Terġa' ssibruha fl-istess mod. Dawk dejjem soqgħod pensen il-qadisin, il-mistiċi. Jgħidu li x'imkien se jkun hemm xi storja f'ħajtek, xi avveniment, xi sforz li ma jirnexxix, xi relazzjoni li toħloq problema, jew xi tbatija f'ħajtek ovvjament. Illi jgħidu fit-taf ta' fejn tasal, jgħidu fix-xifer eżattament, ta' fejn inti tiflaħ. Se tasal fix-xifer fit-taf net tagħha hemmhekk. Ikun hemm xi ħaġa li inti waħdek ma tistax tifhimha, tipprova ssewwija, tipprova tikkontrollha, tipprova tbiddel, jew kellha qas biss tiffaċċja, imma bil-mod tiegħek. Imma tasal biex tifhem dan l-istadju sew, dan il-livell 6, propju meta inti tara ċar x'imkien ħatara tidduna ċar u ser tgħid kull ma nista' nagħmel huwa li nistenna, li nistaqsi u li nitgħallem nagħmel. Dak il-verb importanti. Li tistenna, li titgħallem, li tistenna, li nistaqsi u li tagħmel. Tittasal fix-xikr. Jew inkella kif iħobbu ngħidu tmiss il-qiegħ. You end up in the rock bottom. Fil-qiegħ fejn taf ma nistax teżempja, kull mistejk fiek. Imma mhux għax ixilek biex xi ħaġa stramba, imma għax tilluna li int ma tista' tagħmel xejn. Din hija l-waġġa li ma tista' tagħmel xejn. Imma titgħallem tgħix fiha. Fil-kredu aħna ngħidu Ġesu niżel il-limbu, ngħidu u mbagħad ma tilek jum għamel bejn il-limbu li jemdu fil-kredu. M'għandux jaqsam xejn mal-limbu. Konna ngħidu tra bl-Ingliż qiegħda he descended into hell. Hekk qiegħda fil-kredu tal-Ingliż. Tinżel fil-qiegħnet. Tasal tmur propju fejn fid-distanza kollha. Fid-distanza kollha tax-xifer, sa fejn tasal tax-xifer. Tmur sa tarf net sa fejn tista' tasal. U minn hemmhekk titgħallem tibqa' ħaj. Stramba li il-verset il-kredu, miet, niżel il-limbu, u fittilet jum għamil bejn il-miet. Kif taħal din il-karbu? Kif taħal din il-liħ? Ġesu niżel saffejna mill-liħ fil-Ebrajk, fil-Bibja, fil-Testament, kien jemlu li mis-sema, strad differenti ta' sema, l-axħar għal jeżisti għanna,
Awlad u mbagħad hemm ix-xeron. Il-baħar. Tobu vabohu bl-Ebrajk. Hemm il-baħar. Fejn mhux l-infern jew mewt jew hemm xejn. Ma kien jafu xejn, ma jitkellem hemm xejn. Ġesu jinżel f'dan ix-xejn fejn kien hemm l-umana ta' kollha tistennih. Dan niżel magħhom u miss baqa' sejjer semmek sal-qiegħnet u tgħallem, so to speak, tgħallem għalkemm biex ngħid xejn stran, tgħallem jibqa' ħaj. Li hu fil-fatt hemm mister ukoll baqa' ħaj. U li hu fil-fatt il-qawmin. Imma għandek bżonn ħafna żmien biex tiskopri tasal fiha u tibqa' hemmhekk u tiskopri mbagħad qegħdin libertà ġdida. Libertà ġdida. F'hawnhekk f'dan il-livell titgħallem ħafna affarijiet. Tibda titgħallem tieħu paċenzja vera dik innifsek illi s'issa ma tantx kont tagħmilha. Tibda titgħallem tkun ħafna iktar sensittiv lejn ir-realtà tiegħek tal-oħrajn. Tifhem xi tfisser ħniena hawnhekk u x'inhi l-vera magħha. U f'dan il-livell li tesperjenzhom b'mod ħaj ħafna. Ma nafx kif tista' tasal biex taħfer lill-oħrajn, ma nafx kif tista' taħfer lill-oħrajn sakemm inti ma tarax għal 77 darba ma tarax it-tifrik tiegħek stess, l-inkapaċità tiegħek stess, l-inkapaċità li tħobb, l-inkapaċità li tagħmel dak li tajjeb. U f'dan l-istadju li ma tista' tagħmel xejn dwarha, ma tistax ittejjeb lilek innifsek, ma tistax tfejja lilek innifsek. Ħlief li titgħallem allura tibda bis-serjetà terħi tintala, terħi lilek innifsek fil-ħniena u fl-imħabba. Wow, nixtieq nasal għalli qas nixtieq nasal. Forsi din għall-pass li nixtieq nagħmel malajr. Imma qed nistenna d-daqqa ta' tiġi. Spera ma tiġi daqqa wara. Nispera. Itolbu li tkolli daqqa kbira, okej? Itolbu li tkolli daqqa kbira biex nasal sawa. Dan huwa ħanitkellmu dejjem fuq dlam, dan huwa dlam tal-fini. Imma issa dal-każ tibda titgħallem tafta dan id-dlam. Issa tibda titgħallem tista' tafda id-dlam. Għaliex tinduna li dan id-dlam huwa għalmek, tak, u huwa ħafna iktar effettiv mill-ċertezzi u mill-eżattezzi li kellek għalek. Ħafna iktar effettiv, ħafna iktar bis-sens. Issa Alla jibda jsir vera għalik. Għajbis trina, bis 50 sena zerka, issa Alla jkun, issa Alla se jsir vera għalik. Interessanti li xieħut fil-studji li sejħu dan l-istadju, issa jgħulu il-waiting room. Għaxa unik ma tagħmel xejn. F'dan l-istadju, l-università, barra tagħlem ħafna tkun sensittiv fuq dan il-livell, u imma f'dan l-istadju taf li ma tista' tagħmel xejn u kull ma tagħmelu tistenna. Titgħallem tistenna, tibda ssaqsi ħalli forsi tifhem xi ħaġa u titgħallem tafda li jmorru ħafna flimkien. Dan huwa il-waiting room tagħna. Stadju 7, level 7, jiena niskopri li jiena huwa aktar minn dak li ħsibt. Interessanti. Li jiena aktar minn dak li ħsibt. Meta fl-aħħar tibda taċċetta x'timxi minn hemm għal level 7, ma tibda taċċetta in-nuqqas ta' kapaċità tiegħek, taċċetta. Mhux tiġilet naħa, mhux tixtieq fuqha, mhux tissupervja fiha, laqqas minn danna. Imma tasal biex taċċetta. Meta tagħmel dan, x'tagħmel? Tibda ddur lejn xi ħaġa differenti u xi ħaġa ħafna. U meta tibda ddur bis-serjetà issa. Jiġifieri ddur lejn Alla.
skont il-mixja spirituali, hawnhekk issir il-konversjoni vera. Hawn tibda tikkonverti bis-serjetà. Hawnhekk isdur lejn Alla fil-veru sens tal-kelma x'tibuna u taf li m'għandekx tagħmel. Li Alla biss dak ix-xaħat qawwi li qed jara stampa kbira u li tista' tafdaha x'qed jarika li qed tara. Hemmhekk tista' tintelaq fuq f'idejha. Din hija hawnhekk issir bidla totali jekk isejħula konversjoni. Issir bidla totali, dan issir bidla kbira fik, illi tibda titfixkel fuq innifsek bejn x'ġrali. Isni mhix jien, kważi ikollok kriżi ta' identità. Jisek bidliet l-identità. Dik xi ħaġa li l-insara l-ewwel sara kien jifhmuha hija importanti. Tantu hekk li l-insara kien jitgħamlu kbar kienu jbidlu isimhom. Sa fit qabel ma tal-patrijiet kienu jbidlu isimhom. Għax daħlu lejn mixja ġdida ta' ħajja reliġjuża illi se tkun maqtub mill-mentalità tad-dinja. Mhux għax qed tiġri ma kienu jagħmlu u hekk kienu jagħmlu. Imma allura kien jidħlu għalija b'isem kollox. Ibidlu anke l-isem. Għandek inti persuna ġdida totalment. Dwa dak li San Pawl jispjega hekk. Mhux aktar jien li ngħix. Dan, tasal dan il-livell. Mhux aktar jien li ngħix. Ma jien ngħix Kristu u Kristu jgħix fija. Dan wasal hemmhekk San Pawl. San Pawl għamel San Pawl għamel biex u għalhekk li San Pawl ma nifhmux. Għalhekk li San Pawl ma nafux interpretaw. Għalhekk li San Pawl interpretajni ħafna drabi b'ħafna modi diversi u b'ħafna żbaljat. Għaliex qatt ma fil San Pawl jitkellem b'mod mistiku, mhux b'mod teoloġiku, m'għandux tagħlim katekizmu. San Pawl ma jgħidx katekizmu. San Pawl jagħti mixja sħiħa ta' tibdil, ta' trasformazzjoni. Għal San Pawl ħaġa waħda biss għax dik biss esperjenza il-bidel. Kien bniedem ġdid. U allura San Pawl jitkellem biss fuq din it-trasformazzjoni kbira. T-esperjenza lilek innifsek hawnhekk f'sens tant kbir hekk li taraf li inti issa mhux daqshekk importanti. Inti m'intix daqshekk importanti għalik stess. You're just one of 8 billion. And it's okay. M'intix iċ-ċentru tal-univers anymore. Ma dekx iċ-ċentru ta' kollox, iċ-ċentru tal-univers. L-univers m'għandux idur miegħek, kollox idur miegħek, le, m'intix. And it's okay. Anzi aħjar. M'għandix responsabilità kbira, illi rrid nġorkom mhux miegħek. Ġifieri fuq dan il-livell huwa ħafna importanti u sabiħ. F'dan l-istadju, allura, nitkellmu dwar differenza ta' kwalità. Differenza ta' kwalità kwalitattiva tiegħek innifsek. Tal-kwalità tiegħek, tal-tmien. Tibda tuża kliem bħal dak li hemm fil-isem ta' l-diversità. Tuża kliem bħal jiena aktar mill-ħsieb li jien. Jiena aktar mill-ħsieb li jien. Għabata tasal sawnek, tifhem dan il-mod. Il-bnidem il-qabil fik, il-jien il-fals, l-ego, il-jien il-fals, hawnhekk ikun pratikament miet għal kollox. U l-jien il-vera jibda mixi, jew jmexxi f'dan il-każ. Imma għax wara kollox kun għadek ma wasalx, qed kemm fuq level 7 baqa' 8 u 9. Għax tkun għadek ma wasalx għal kollox, allura anke f'dan l-istadju fil-bidu tħoss ċerta void imma li anke l-void imbagħad jibda jagħmel ħafna sens. Jibda jagħmel sens. Ma tiddejjaqx tkun fil-void, ma tiddejjaqx tkun waħdek, ma tiddejjaqx m'għandek xejn x'tagħmel, ma tiddejjaqx li ħadd qiegħed miegħek, jew mhux ħadd ifiċċek. Xejn. You just enjoy being there. Tibda taġixxi għal dak li qed tagħmel. Taġixxi għax hekk sew, taġixxi għax hu vera, taġixxi għax hu tajjeb, taġixxi għax hu sabiħ, mhux għax ħajjagħmel popolari, jew għax ser tirnexxi tħossok tajjeb mhux irnexxejt.
Tirnexxi u ma tirnexxix. It's okay. Tgħaddi, affarijiet jimxu. Kollha. Jiena għamilt dak li kelli nagħmel. Ma rnexxejniex, mhux-xorta, x'differenza tagħmel. M'hemmx iktar tfittxija għal konsolazzjoni. Ma tagħmel xi ħaġa biex tfittex konsolazzjoni jew xi prestiġju, m'hemmx tfittxija tiegħek innifsek, kif ħalli dejjem ma tibqax tagħti każ kif tidejjem. Jew x'ħajjajlu fuq qed ma tagħtix każ, m'hemm xejn fuq dan il-livell, imma hemm xi ħaġa oħra kbira. Hawnhekk ikun hemm paċi kbira. Paċi kbira. L-ħajja twasslek biex ma tibda tiddependi minn xejn. Ma tibqax tiddependi il-paċi, il-gvern, il-kuntenza tiegħek. Ma tibqax tiddependi fuq xi ħaġa oħra minn dak li hemm madwarek, imma jew minn dak li estern, xejn minn illi kollox jispiċċalu l-importanza tiegħu fuq dan il-livell. Għaliex qed tgħix f'realtà ħafna akbar. Fejn kollox isir tajjeb. Bħal xi ħadd inkom isaqsini, imma dawn in-nies ta' dan-livell kif jargumentaw fuq di, ma jargumentawx. Jħallu għall-oħrajn jargumentaw. Imma titkellmu fuq dnub u mhux dnub, xi ħaġa ħażina mhux ħażina, l-abort, l-eutanasja, titkellmu. Mhux importanti li nargumenta u nsibu soluzzjoni. Tajdi mhux sew ikkadna f'livell tu, mhux sew. Żgur dan nies jiġu strandi, dan nies jiġu perikolużi li qegħdin għodu iktar minna, qegħdin il-bot minna, fil-mixja, għaliex jidhru li għas xi ħaġa bħal din ma tfixkilhom? Għas xi ħaġa bħal din ma tinkwethom? Assolutament. Kollox u sew. U bħalma jgħidu ħafna mill-mistiċi. Lady Julian of Norwich xi waħda minn ħobobna jiena, minnix biskopperejnija, kważi minn sena biss. Din kienet tajt all is well, all was well, all is well, all will be well. All will be well. Dak li rebaħ kollox, se jirbaħ kollox, mhux ħajqa għaċċajt, mhux sajtlef, jew rebbieħ, jew mhux rebbieħ. Mela fih hemm kollox sew. Kollox all will be well. Kollox isir tajjeb, kollox huwa okej. Taf li hemm xi ħadd akbar hawnhekk illi qiegħed jieħu ħsiebek jew kellha hemm xi ħadd akbar li qed iżommok. Illi m'għandekx bżonn iżomm lilek innifsek iktar, imma taf li inti qed tiġi merfuħ. Hemm xi ħaġa illi qed tieħdok wara. Jekk trid tintefa' fix-xmara, m'għandekx dak il-tok tmexxi u għal-ilma li jieħdok f'dan il-mument tagħmel din l-esperjenza ta' dan Alla li qiegħed jieħdok qiegħed imexxik. Min huwa ateu ukoll kapaċi jasaraw? Kapaċi jasaraw. U jaf li hemm din ir-realtà u din il-ħajja għax jiena naf nies li fl-ateizmu tagħhom waslu biex kienu ħafna profondi fejn tidħol spiritualità. Fejn tidħol mixja ta' maturità. Ġanna għal-boġa titkellmu fuq maturità spirituali li mhijiex sempliċement hija għalik għax inti kattoliku. Imma hija għall-bnedmin kollha. Alla ħalaq il-bnedmin biex jagħmlu l-mixja. Ħalaqx qiegħu n-nies biex jagħmlu l-mixja u l-oħrajn jmorru l-infern. Le. Ħalaq din-mixja għal kulħadd. Alla ġie hawnhekk f'nofsna biex jistieden lil kulħadd jagħmel din il-mixja u ma għandekx bżonn tidħol fil-Knisja Kattolika biex tagħmilha. Ħalma aħna drabi għal ħafna sekli aħna fimna u aħna krittajna u aħna mexxejna magħha. Le xejn minn dan. Hawnhekk issa qiegħed dak li ħajdu il-qalba tal-fidi. Hawnhekk qiegħed fil-qalba tal-fidi. U sa ċerti punt il-vera spiritualità tibda minn issa. Il-vera spiritualità tibda minn hawnhekk. Fil-brackets. Għalhekk ħafna mit-tagħlim ta' Ġesu jibda jagħmel sens meta tasal fuq din il-livell tad-diskors jew il-livell tal-mentalità. Ħafna mid-diskors ta' Ġesu u San Pawl jagħmel sens meta tasal f'dan il-livell. Għalhekk ħafna minnha, partikolarment aħna qassisin, ħafna minnha għandna
ħafna interpretazzjonijiet differenti, diversi minn xulxin, ta' dak li Ġesu jgħid. Għax ħafna mill-Knisja mhijiex lesta għall-kliem li hemm fil-Vanġelu. Ħafna minna għadna l-bogħod biex nidħlu fil-profondità ta' dan. Nerġa' ngħid l-esperjenza hija l-Papa. U l-Papa li qiegħed fuq livell ħafna aktar il-quddiem minn ħafna kardinali u stili oħra. Allura jaraw bħala perikolus. Illum ma nafx smajtux aħbarijiet naraw li smajt jien. Ġifieri kif xi wieħed mill-keċċew xi ħadd mill-kavallieri ta' Malta. Ma jeżistu l-kavallieri ta' Malta, Ruma. Il-kavallieri ta' keċċew wieħed mill-kavallieri ta' Malta. Għax skoprew li kiteb kien kontra l-Papa u kien kavallieri. Il-kavallieri ta' Malta. U keċċew milli jkun kavallieri ta' Malta. Xi ħadd li għadu fil-bidu tal-mixja, Fariżew stage 2, il-Papa perikolus ħafna u allura toqgħod attent minnu tippoġġih u tajt fuq. Għaliex? Ġesu Kristu perikolus ħafna. Ġesu Kristu perikolus ħafna. Tgħidix li mhux perikolus xi ħadd li jgħid Alla jibgħat ix-xita sa fuq tajbin, sa fuq l-ħżiena. Ifhimha. Ħalek mhux perikolus dik. Dik il-kelma. Jitkellem dak il-mod. U x-xemx titla' sew fuq tajbin u fuq il-ħżiena l-istess. Ma jagħmilx distinzjoni Alla u min jitgħallem x-xemx. Jgħid Ġesu. Dak huwa kliem perikolus għax ħadd li huwa Fariżew, għax ħadd li għadu stage 2, żgur li huwa perikolus. U perikolus ħafna no joke. Imbagħad nimxi lejn il-livell 8. It-tmien stadju hawnhekk tagħmel l-esperjenza issa qed naqorbu lejn l-aħħar. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Ġesu fil-diskors fil-Vanġelu ta' San Ġwan, il-diskors tal-aħħar ċena. Jitkellem biss fuq dak. Tiftakru? Qed nitkellmu dwar l-iskop tal-mixja, l-għan tal-mixja. Tilkom fl-ewwel ġurnata għadda għażdejna l-ewwel stadju. Għattilkom l-għan tal-mixja to be one. It-talba ta' Ġesu. Ħalli koll ikunu ħaġa waħda. Kif jiena fik issir u inti fija, ħalli huma jkunu fina. Ħalli kollox, San Pawl arkademistiku, San Pawl jgħid l-univers, ma jgħidx Father Karl, u ma jgħidx Sawlu ta' Tarsu, l-univers jokkrob għal din l-unità, għal dak li ġab Ġesu. L-univers li jgħid jokkrob għalih, fuq dak il-livell li kellem San Pawl. Hawnhekk tieqaf, hawnhekk tħalli vera il-grazzja ta' Alla. Għax taf li ma kienx mod ieħor, issa taf li inti ma tix tasal, issa ġittajt li jekk nifsek kif inti, din il-fatt li inti m'intix perfett mhijiex problema qasla xejn, imma biddiltek il-mentalità u allura ħafna minn attitudni u l-imġiba tiegħek tinbidel. Titqgħodx tagħti każ jekk inti xogħol tajjeb, titkellemx ħażin, tisraqx, tidajx. Mhux dik, għandha l-mixja. U l-affarijiet kollha jissegwu weħidhom b'mod naturali ħafna. Please, tisimgħuni ngħidha ħafna drabi. Tpoġġix il-karrettun qabel iż-żiemel. L-ewwel iż-żiemel, il-karrettun jixbu żiemel warajh. Jekk tagħmel din mixja fuq dal-livell, jekk tibqa' miexi fil-livell ta' livell wara ieħor, everything will take care of itself. Għaliex? Għaliex qed tħalli il-żiemel jimxi ma' għal-flok fit-triq, fuq it-triq. Tħalli iż-żiemel jimxi waħdu. Jekk dan huwa dak li trittan. Hawnhekk ma tispiċċa l-moħħ dualistiku, il-moħħ li qed jikkalkula u jifred u li jagħmel ħafna distinzjonijiet u li jara kif iħossi xi aħjar mill-oħrajn. Dan waħda ma m'ebda sens tiegħu. Għadek ma wasalx fuq il-ħassija fuq għalek livell issa. Imma għalqas li tgħix saqajt law saqajt hemm żewġ binari, taf li hija hemm, taf li inti miexi fuq din ir-realtà. Ma naħsibx tgħix hekk tagħmel u wasal dal-livell lanqas ma nafx min kiteb ġel studju, ma nafx kif hu wasal ukoll dal-livell.
manna nies bħal Santa Teresa d'Avila, San Ġwan tas-Salib, ħafna mistiċi oħrajn li jitkellmu fuq dan il-livell. Allura dawn jitkellmu propju li ma tkunx 24 sija fil-ġurnata 7 days a week tgħix li kollu hekk, ġifieri mhux kontinwament hekk. Nasa biex nispjega dan l-istadju sew, l-aħjar kliem huwa nerġa' nieħdu minn San Ġwan, il-Vanġelu San Ġwan Ġesu, illi jgħid dan il-kliem. Iżda intom tarfuh għaliex jagħmel fikom, għaliex huwa ġiġa fikom. Hawnhekk jiena u l-missier aħna ħaġa waħda, Alla mhux x'imkien. Fl-istadju nisa mbagħad ikun iktar. Imma Alla mhux x'imkien. Alla huwa jien, parti minni, parti mir-realtà, parti minn kollox, parti mill-istorja. U allura Ġesu jgħid tarfuh għaliex jagħmel fikom. Huwa fikom. Issa tikkonxju, ħafna konxju, għal-konoxxenza tajjeb, il-konoxxenza tiegħek tgħix maqut għal kollox, tafda kompletament, tħoss dil-laqda sħiħa magħna. Hawnhekk taf li dejjem magħna. M'hemmx mumenti ma' Alla u mumenti mingħajr Alla. M'hemmx mumenti ta' kalb u mumenti ta' kalb. M'hemmx mumenti ta' tħadd fil-Knisja u ħriġt mill-Knisja, isek tħadd fil-preżenza t'Alla u ħriġt fil-preżenza t'Alla. Hawnhekk taf ċert qed tgħixha kontinwament, qed tgħixha fija kontinwament illi fija ta' hawnhekk. Santa Teresa d'Avila dik li għamlet il-mixja żgur qabilna tajt dal-kliem. Inti ssib lill-Alla fik innifsek. U ssib li lek innifsek f'Alla. Frażi kbira li għaltaj il-soru li kienu morru ħafna nies u assisiru propju biex jifhmu l-mixja fejn tittasal. Din il-mara kbira li għamlet il-mixja sħiħa, il-mixja ta' maturità spirituali. Din hija esperjenza interna ġa fik. Dan huwa għarfien, understanding, għarfien fuq livelli ieħor. Dan hu verament xi tfisser li timxi fi Kristu jgħid San Pawlu. Juża il-frażi San Pawlu Suga. Fil-Bibja kollha San Pawlu juża il-frażi. Tgħix fi Kristu, fi, mhux ma' Kristu, għal Kristu, jew fi Kristu, ġo fi. Tgħix fi Kristu. Hawnhekk tgħix propju tgħix din l-identità. Din l-identità propju l-identità tiegħek issiba hawnhekk. Mhux f'xi momenti biss, jew f'xi okkażjoni speċjali, għax kien hemm qudiesa speċjali, għax kien hemm kant vera sabiħ, għaliex rajt ix-xemx nieżla u kienet sabiħa, għaliex minn trid kapita vera tajjeb, għaliex minn għamel dik it-talba mela vera sabiħa. Nemx iktar, dak ma jeżistix iktar dal-momenti. Mhux kwistjoni ta' okkażjonali, xi ħaġa ta' okkażjoni. Anka għax hemm imġiba tajba tiegħek, għax irnexxieli nħobb, għax irnexxieli naħfret, għax qasdik taf li inti hija hemm. Tifhem illi bħal Kristu hemm taħlita li importanti minn tiegħek. Li bħal Kristu hemm taħlita ta' dak li uman u ta' dak li hu divin fik ukoll. Li huwa tnejn hekk. Ġesu, fejn ħadet il-Ġesu uman u l-Ġesu divin? Fejn? Kif ħadet il-Ġesu? Kien hemm ħafna nies fl-istudju fl-antik jipprovaw jifirdu din il-ħaġa, imma le ma tistax. Ma tistax tibda bl-ebda, ma tistax tgħid din l-azzjoni kien azzjoni umana u din l-azzjoni ta' Ġesu kien azzjoni divina. Le Ġesu għaskin. U allura ma tifridix. U taf li inti tal-terra din esperjenza fuq dan il-livell ukoll. Taf li inti il-ġisem ta' Kristu u li dak li int ġej minnu huwa divin. Waqt li inti għadek ordinarju u uman. Għadek ordinarju, uman. U xorta taf li hemm din il-grazzja illi qed taħdem fik. Hija din il-grazzja ta' Alla illi tagħmel possibbli din il-fiduċja fuq dan il-livell. Tara wkoll hekk
dak li għajt San Paolo, tara fil-persona tiegħek, persona, kelma bil-Grik. Ġifieri l-rwol tiegħek, it-titli li għandek, il-funzjoni tiegħek fis-soċjetà, fil-familja, eċetera, jew anke ġismek stess. Dawn huma biss forma. Il-kelma persona bil-Grik kienet tirreferi għal maskla li kien jilbsu waqt l-stage. It's a stage mask. Tilbes waqt tkun fuq l-stage. Dak li kien maskla li mġiba l-rwol tiegħek jew it-titli tiegħek kien naf il-xogħol għandek, eċetera, ġismek. Dan biss huma formalità u għal-ego li jispiċċa. Taf il-ġismek mhux eżattament kull ma jent. Issa ċert. Il-ġismek mhuwiex eżattament kull ma jent. U ssib ruħek fil-vera jent moħħi ma' Kristu f'Alla. X'tifhem San Paolo? X'taħseb li fil-testa rajt dil-frażi? Inti li minn dejjem moħħi, qed ngħid minn dejjem issa biddilt il-verb, moħħi ma' Kristu f'Alla. Ġifieri inti dejjem kont dak li inti kont. Qabel ma stajt tagħmel xi ħaġa tajba u qabel ma stajt tagħmel xi ħaġa inti dejjem kont moħħi, dejjem kont hemm, dejjem kont teżisti fi Kristu. Anka dawk il-Malti, anka dawk il-Musulmani, anka dawk li jemmnu fil-Arabuċ. Dawn kollha eżistew propju fuq dan il-livell. Moħbijin fuq dan il-livell ma' Kristu f'Alla. Mod sempliċi skoprejt ruħek li skoprejt li nifsek dik il-parti reali fik illi diġà taf lill-Alla, diġà tħobb lill-Alla u ġa qiegħda faqda ma' Alla. Il-vera jent aħna sejħulha fil-Knisja Kattolika ir-ruħ. Il-vera jent diġà taf lill-Alla, diġà tħobb lill-Alla, diġà qiegħed faqda mal-Alla u b'mod naturali issa żgur li se tibda tgħid dejjem iva għal-Marija. Iva, lill-Alla. Meta titgħallem tafda din il-preżenza ta' Alla fik, u Alla qiegħed hemm fik jagħmel dak kollu li għandu jagħmel. Anke titlob huwa Alla fik jitlob. L-Ispiritu fik, jgħid San Paolo, l-Ispiritu li qiegħed fik jitlob. X'qed jgħid l-Ispiritu jitlob fija? L-Ispiritu li għafina, dak kollu li jiġri, kollu huwa minn Alla. Meta titgħallem tirċievi minn dan il-post qaddis, taf li qed tirċievi qiegħed fil-preżenza ta' Alla kontinwament. U kontinwament tirċievi minn dan il-post qaddis, imbagħad issib dak li Ġesu jgħid ferħ li ma jaħodulek ħadd. Ħadd ma jistgħulek. Anke jekk jaqbluk jew ma jagħmlulek x'jagħmlulek. Issib dik il-kuntentizza vera kull imkien, kull ħin. Tixtiex fiha kontinwament. Tkun tista' tagħmel dak li qal San Paolo, titlob il-ħin kollu. Ma tibqax taqbel hawnhekk hemm. Borda, tgħix, torqod, tinħaseb, tiegħol. Imma titlob, you are in God's presence all the time. Titlob il-ħin kollu. Hekk hija realtà sabiħa fuq dan il-livell. Tinduna illi għalhekk jiena ġiet maħluqa biex ngħix fuq dan il-livell. Għalhekk ġiet maħluqa biex jiena nkun ma' Alla. Ġifieri il-ġenna mhux qiegħda għal wara. Il-ġenna u s-salvazzjoni huma meta inti tgħix b'mod konxju faqda ma' Alla u ma' kollox. Dik il-ġenna. Meta inti b'mod konxju hija tgħix kontinwament faqda ma' Alla. It starts here and now. Anka minkejja taf illi baqgħu il-partiti negattivi fik, baqgħu tant inġustizzi fil-ħajja u fik ukoll, baqgħu tant affarijiet infarki fik fil-ħajja tiegħek, taf li għadhom hemm it's okay. Ir-raġuna b'mod loġiku biex nitkellem f'dan diskors.
Kieku ma naħseb preparajt ħafna affarijiet u għamilna mixja sew. U d-dejt minn hawnhekk nitkellem hekk. Il-Father, mhux qed titkellem hi. Titkellem fl-arja, dan il-bogħod ħafna. Nittama li mhux qed titkellem fl-arja u l-bogħod ħafna issa li qed nagħmlu din il-mixja b'dan il-mod. Biċċa. Naslu għal l-aħħar livell. U fl-aħħar livell jienu dak li jien. Forsi ma stennejx naħdem. Imma dan huwa tmiem, dan huwa jiena sejjaħlu ma' oħrajn, imma nħobb sejjaħlu ħafna. Dan huwa l-istadju tal-qawmien, dan huwa l-livell tal-qawmien. Illi din il-fidi tagħna, r-reliġjon tagħna timbena fuq l-inkarnazzjoni. Importanti ħafna l-inkarnazzjoni. L-inkarnazzjoni divina bdiet meta Alla sar b'xi mod xi ħaġa materjali. Meta beda joħloq il-dinja, meta nħalaq kollox il-Big Bang. Mal-ħolqien l-inkarnazzjoni bdiet teżisti. Ġiet personifikata ovvjament ħadnija bis-serjetà meta ġie Kristu f'nofsna u issa tkompli b'mod uniku partikolari fik fil-personalità tiegħek u fil-ħajja tiegħek. Wow, this is beautiful. Il-milja ta' dan id-disa stadju u f'dak li aħna ngħidu jew jgħidilha San Pawl, għax San Pawl jitkellem fuq dal-livell, għalhekk kont fil-moħħa, jitkellem dwar il-libertà ta' l-Italja. Nqul jitkellem jgħid il-libertà ta' l-Italja. Sabiħa l-frażi, ma xi tfisser għalija żgħar, hawnhekk tkun taf tfisser ħafna. Hawnhekk tkun qed tgħix, hawnhekk tkun fiha il-ħin kollu. Għalhekk dan hu l-istadju li jsejjaħ jienu dak li jien, x'hekk jgħidalla? Ġesu jgħidu min inti Jaħwe li tradotta jienu dak li jien. Dik hija translation tal-kelma Jaħwe l-isem ta' Alla. Jienu dak li jien, jienu dak li neżisti u dak li neżisti minn dejjem u kif kien u dejjem hekk kien u nħallibha dak it-tip. M'għandi xejn issa hawnhekk, ma għandi xejn x'nipprova, ma għandi xejn x'nipproteġi, ma għandi xejn biex noqgħod impressjonak illi jien aktar li jien. X'hekk kont tagħmel, x'hekk tagħmlu intom s'issa tipprova tippressjonani illi inti aktar li jien. M'għandekx għalfejn. Hawnhekk taf m'għandekx għalfejn. U lanqas biex tipprova biex interessak li tkompli tgħix fuq dan il-livell tipprova tippressjona lil xi ħadd li inti aktar li inti. Jien dak li jien. Dan id-disa stadju huwa dak li jiena sejjaħlu l-iktar kritika radikali possibbli tal-kull reliġjon falsa. Fir-reġjun tagħna ħafna falsa. Nisqof Mario ħadd tkellem fuq jew il-biera. Tkellem fuq pożizzjonijiet jistgħu jiġu redikolati fuq livell ta' karnifal. This is not the aim of Christianity. Dan u l-għan tal-Kristjaneżmu. Kollox ġurati, kollox lob, kollox ħmerijiet. Ħdejn, din il-mixja vera, għalhekk ngħidilkom, tgħodux tilagħbu fuq u tikkolx ħellu. Jettejn jagħmilha mela lew tilqaqna tiġi żball. Għal-qasla u bosta ħarstejn, hekk tilqaqna għalha. Imma din mhux ħadd titrasformak. Dan il-mixja titrasformak ta' vera. Din hija l-għan tal-ħajja l-Isranija u dan din il-mixja fuq dan il-livell. Xaħat jinsemma fil-frazi, d-den jinsemma fejn il-meħuda. That the church is a finger. Kull ma hu l-Knisja hija seba' a finger pointing to the moon. Hemm xi storja partikolari. Ma nistax nirreferi għalija ċara. It's the finger pointing to the moon. Waħda ħarsna lejn is-seba' li jporta, li waqafna naħarsu lejn is-seba'. U għajna naħarsu lejn is-seba' u għajna mal-Knisja. U nipproteġu l-Knisja, u niddefendu l-Knisja, u niġġieldu għall-Knisja. Il-Knisja fil-livell tista' taf li l-Knisja kull ma jien semma tipponta lejn il-qamar. U tafal fejn taf issa għax issa qed fil-qamar, ma mhux fil-qamar kif fil-Malti. You are living in the final stage. You have arrived at the moon. Allura inti issa qiegħed fuq il-qamar stess. Allura tista' tinduna x'in il-Knisja. Allura
Yes, grazzi għaswaba li rewna din il-bixja. Grazzi li kont seba Knisja Kattolika għal ħafna snin. Imma m'għandix għalfejn kompli nipprova sa li l-Knisja Kattolika l-unika triq li twaslek għall-Alla. Għaliex issa naf, hawnhekk tkun taf illi kollox jista' jwaslek għall-Alla. Għal-ma San Paolo. Ma nafx ma rfux lill-Alla, kellhom kollox biex jgħalmuh minn qabel. Ma kellux għalfejn jiġi Ġesu biex jgħidilna li Alla jeżisti. Kollox kien jippunta sebaw lejn Alla. Hekk ipoġġija għall-inqas San Paolo dan il-mod. F'dan il-livell tal-aħħar m'hemm ebda bżonn li nidher aktar milli fil-fatt jien, għalhekk jiena hawnhekk kompletament mhux dwar is-suq, m'għadniex nikkalkulaw nifret wara affarijiet oħrajn. Kompletament maqtuħ mill-immaġni, mill-image, mid-dera, mill-istessu, mid-dera tiegħi nnifsi, minn kif nidher, mhux ħajajtu, eċetera. U jien ngħix kompletament fl-immaġni ta' Alla illi meta ħalaqni qal ħanamlu l-bniedem xbija tagħna fuq din l-immaġni. Jien issa qed ngħix fl-immaġni ta' Alla li tinkludi u li tħobb li tinkludi u li tħobb li tinkludi u li tħobb dak li hu tajjeb fija u dak li hu ħażin fija. Tinkludihom it-tnejn bla problema bla xejn. Tinkludihom fuq dan il-livell. Niftakru li Ftakar li biex tesperjenza lill-Alla trid tħalli lill-Alla jesperjenzak b'mod sħiħ. Għax ma jafx. Imma titħalli. You just be yourself in front of God. Hawn min jipprova fl-ewwel stadju kulħadd jirnexxielu jaħseb li jirnexxielu jilbes maskra anke tiġi biex tqer u tiġi b'maskra u toħroġ bl-istess maskra. Għaddi zaħħat il-maskra. Għaliex differenza. Għandi bżonn ħafna arar biex tibda titgħallem tinżel maskra. Mhux biex għalhekk illek, narġik storja oħra. Għandi bżonn ħafna arar biex titgħallem tinżel il-maskra. Dik tagħmel il-maskra. Dejjem tinżel maskra. Biex tesperjenza lill-Alla, titħalli lill-Alla jesperjenzak sħiħ, u għek kun tista' taraf li l-nifsek. Mod aħjar. Il-kotazzjoni konferma Corinthians 13 li aħna naraw ċar. Imma bada fil naraw ċar. Xi darba qed naraw iktar ċar. U naraw ċar, u naraw l-Alla. Dak il-ħin li aħna naraw l-Alla naraw lilna nfusna ħafna aktar ċar fuq dan il-livell. Aħseb fuq dan il-sipek, aħseb fit-tul fuq din l-idea. Tajjeb għalhekk hawnhekk tkun qiegħed dejjem tgħix fil-ħarsa ta' Alla. U li dak li inti fil-ħarsa ta' Alla. Xejn anqas u xejn inqas. Taf li Alla iħares lejk u jieħu gost. Li Alla jara mhux tara inti qudiem il-mara. Alla jara xi ħaġa iktar profonda x'għamel hu fik meta nefaħ fik. Meta tafal ruħ waslet nafuq fik. Dak huwa hu fik. U dak il-nifs huwa int f'Alla. U hemm tiskopri dan. U meta tasal hawnhekk tgħix fis-serenità kbira u fil-libertà kbira. Dan libertà tal-qalb. Wasalna fl-aħħar. Dan huwa min hija l-mixja. Dan huwa l-għan tal-mixja tagħna. Dan huwa l-għan ta' kollox. Imma
li jisib fuq dal-ħajja. M'hemmx passaġġ dirett għal-ħajja. Trid bil-fors tgħaddi minn 8 stadji biex tasal fit-9 stadju. Ma tistax tagħmel xogħol, ma tistax taqbel xi ħaġa, anqas stadju wieħed. Għall-ebda mod. Tipprovax tbabas mal-mixja tiegħek għax ma jirnexxilekx tagħmel xejn. Tipprovax tikkontrolla l-mixja tiegħek għax anqas ma ħajrnexxilek. Trid tiġi mmexxija. U Alla qed jara li inti qed tirċievi dak li inti għandek bżonn. But please, inta l-qarja. Jekk inti qed tixmara, tiżżommx ma' tok, ħalli xmara taxtek. Il-ħafna nies ma jburqat u għali qegħdin fi xmara, xkulħadd jgħid fi xmara, qegħdin fi xmara, xi wħud ħallu xmara ta' ħodhom iktar, oħrajn qabdu ma' grafhom ma' ġebla, grafhom ma' xi ħaġa biex ma jiċċaqalqux minn fejn huma. U l-mixja ma sibqat. Imma l-ħajja hija xmara. Il-ħajja nifisha Alla huwa parti huwa xmara nifisha li qed taxkrek, li qed tieħdok, li qed tmexxik. Jiġifieri ara li inti qed tirċievi dak li għandek bżonn u meta għandek bżonn. U dan tafu l-ħajja. Forsi dan huwa dak li kellu f'moħħu Ġesu, ma nispiċċa b'dan mod. Forsi dan huwa dak li kellu f'moħħu Ġesu meta qal li huma tfal iż-żgħar illi tidħlu fis-saltna tas-smawiet taslu sa-livell li sar. Ibdew f'mu hekk issa millum il-qudiem. Qed isimgħu kelma fil-Vanġel. Is-saltna tas-smawiet fisser dan l-għan tal-għaqda tad-disa' livell. Mixja sħiħa tal-ħajja tagħna spiritwali. Dan kif forsi Ġesu ta' qal tkun bħal tifel żgħir biex tidħol fis-salta tas-smawiet. Tirritorna fuq dak il-livell ta' dak it-tifel, ta' dik it-tifla meta kont tifel, meta kont tifla żgħira xi darba li ma tiddejjaqx tkun erwiena fil-kamra tal-ħajja. Jienu dak li jien. Alla aċċettani fl-era tiegħi. U jien kontent, jew kontenta nagħti lili nnifsi lura lill-Alla kif jien. La problem. Ġalest għall-mewt għaliex se tasal fid-disa' stadju tkun mit ħafna drabi u tkun xuxtar ħafna drabi. Allura sa lesta l-mewt. Nħobb ikkwota San Franġisk li jgħid jekk tkun kapaċi tagħti mill-mewt iż-żgħar, jiġri l-mewt ta' kull stadju, biex tgħaddi l-istadju ieħor dejjem hemm mewta, dejjem hemm din ix-xagħ titla'. Jekk inti tkun imxejt il-mewtiet iż-żgħar kollha San Franġisk li kien forsi l-aħħar mill-aħħar mistiċi li kien qrib tagħna, għax ma tantx kien hemm mistiċi wara l-erja. Meta tgħaddi mill-mewtiet iż-żgħar, il-mewta l-kbira ma tagħmilekx ħsara. Sabiħa bil-veru. Il-mewta l-kbira ma tagħmilekx ħsara. Għaliex s'issa ġammiet ħafna drabi u xtajt għal dinjiet akbar minn dak li kellek qabel. Għandna ma samxejn u ftit silenzju u din il-malejn fakkarkom f'dawn. Niftakru l-ewwel stadju jien u l-istess jien. Istret il-u hija hemm. Nispera mela anke jiena u l-istess jien, l-istess mod. Jiena u dak, jiena u l-imġieba tiegħi tista' jiena u niftakru l-imġieba tiegħi. Għadek wisq magħmul il-Fariżew. Jiena tielet stadju, jiena dak li naħseb għax issa sirt intelligenti u fuq forsi anke il-moss. Mbagħad biex vera. Ir-raba stadju jien l-intuizzjoni u konoxxenza profonda u dak li jien. Ir-raba stadju jien u djufija tiegħi għax tiskopri li djufija mxejn sabiħ u djufija baqgħet u ma tistax toqgħod taħdem aktar. Ma għandekx għalfejn tibqa' allura tibda tiddilja ma nistgħu magħha. Imma ma tibda tidur ma tista' tagħmel xejn. Allura jien
vojt ġewwa u ma nistaħħax xejn barra. Imma meta seba' stadju kuntu tal-inti jekk tagħna dan l-ħsieb tiegħi. Għax hemm għandna li jagħmel xi ħaġa kbar milli qatt immaġinajt li kont xi ġod qabel. Fit-tmien stadju jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Fl-aħħar stadju jien u dak li dejjem kont għati Kristu. Dan ma Kristu li propju niżel f'nofsna jgħidilna li huwa parti minn din id-dinja materjali. U m'hemm xejn ħażin fuq dak li materjali. Għandek ġisem. U dan ġisem għandek xi darba tispiċċa. Inti parti minn din iż-żgurija tal din il-kreazzjoni tagħna. Illi hija l-immaġni tagħna li għadha ħallek l-istess immaġni tiegħu. Wara dak li jidher u jidher stran u jekk jkollha aħna fuq l-immaġni tagħna ħafna faċċati differenti. Mhux ġenti għandek għajnejk blu għandek il-kitab x'inizja imma illi aħna kollha għandna xi ħaġa sabiħa kbira illi mhijiex dak li jidher fuq barra, imma dak li huwa vera ġewwa. U allura dan Ġesu ġie f'nofsna biex jgħidilna all is well and all will be well. Trust me. Taf fuq dan din biex kbira kull ma aktar importanti huwa nibda tafda jekk titlaqna hawnhekk illum ta' 30 tajt li jien nibda nagħmel l-għala fuq livell ieħor. Naħseb li tkun buttajtek sew biex tkompli it-triq wasalt fejn wasalt s'issa din it-triq li baqa' Mhux nisapportina kollha ħafna sew. Tlaqqana miegħek fuq livell profond, fuq livell personali. Fuq livell intern, għallimna mrejdi dejjem u li inti għandek mod ieħor kif tħares lejn mumenti fejn għalina u diffiċli jew tqali jew wara għallimna nterrorik, għallimna sibu lilna nfusna fik. Għallimna jekk tterrif f'mumenti qudiema, għallimna nittilfu. Jina għana ħaġa waħda. Jina u l-komplementi ta' f'edin l-era u ġeru. Għana ħaġa waħda. Jina u l-komplementi ta' din l-umanità li 8 miljoni għal barra tajbin u ħafna ħsina għana ħaġa waħda. Jina u din il-kreazzjoni meravigljuża tiegħek. Għana ħaġa waħda. Għaxan ħaġa waħda. Wara li persejħa stejja għamna ibelek. Is-sir, is-sir. Tajjeb, il-kompli li xamana din il-ġimgħa aħna għadha l-ħames xirka ser niltaqgħu f'8 ta' flaxija hawnhekk nagħmlu l-Awkaristija ta' hawnhekk. Nibdew il-mixja ta' dawn it-3 ijiem li huma ħaġa waħda. Nkomplu l-ġimgħa kbira tlieta ta' wara nofsinhar u mument partikolari għak esperjenzajtu taf hemm moment sbieħ hekk niġu hawnhekk ħafna devozzjoni hekk kwistjoni ta' preżenza kbira. Mbagħad sibt lejt jew niċċelebraw l-għamil tagħna mhux biss ta' Ġesu mill-mewt, ma tagħna fil-mulej. Għalhekk is-sibt ta' hawnhekk. Thank you.